Keith Falzon, ir-raġel ta' 37 sena miswieqi, kien ikkundannat 42 xahar ħabs wara li nstab ħati li fil-possess tiegħu kellu ritratti pornografiċi ta' tfal. Ir-raġel ammetta fil-qorti li kellu xejn inqas minn 200 ritratt ta' tfal mingħajr ħwejjeġ. Il-każ imur lura 16 ta' Mejju li għadda meta l-pulizija sabu r-ritratti u ppruvaw jarrestawh. Madankollu Falzon irreżista l-arrest. L-imputat kien immultat is-somma ta' 4,500 euro u tpoġġa taħt ordni ta' trattament għal perjodu ta' 3 snin. Il-qorti ordnat biex kull materjal pornografiku jinqeret. Żagħżugħ ta' 26 sena li nstab ħati li kellu fil-possess tiegħu droga kannabis ingħata libertà kundizzjonata wara li l-qorti liberatu minn akkuża ta' traffikar ta' droga kannabis. Il-każ imur lura l-Novembru tal-2005 meta żagħżugħ kien passiġġier vettura li ġiet imwaqfa waqt roadblock li kien sar mill-Forzi Armati ta' Malta. Fil-possess ta' żagħżugħ kienu nstabu biċċiet tar-raża tal-kannabis u kien ammetta mal-ewwel li dawn il-biċċiet kienu tiegħu iżda kontesta l-akkuża ta' traffikar. Il-qorti kkunsidrat il-fatt li meta seħħi l-każ l-akkużat kellu biss 17-il sena u sa dak iż-żmien huwa qatt ma kien involut f'każi simili. Ir-raġel li kien ikkundannat 4 xhur ħabs talli ma ħallax il-manteniment ta' bintu bejn Jannar u Lulju tal-2013 kellu sentenza mnaqsa bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien 6 xhur. Dan wara li fl-appell ir-raġel argumenta li għalkemm ma ħallax il-manteniment ikkontribwixxa f'ħajjet martu u bintu b'modi oħra. L-imħallef David Cicluna nnota kif minn dakinhar li ngħatat is-sentenza l-hawn il-manteniment tħallas. Fakkar kif lan liġi li tippermetti li persuna tintbagħat il-ħabs f'każi bħal dawn huwa biex tassigura li l-manteniment jitħallas, xi ħaġa li l-akkużat għamel.